Id-disa żjara internazzjonali tas-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Sebastian ta' Ħalqormi ħadet kontinġent ta' 150 persuna Franza fil-belt ta' Narbona. Il-membri ta' din is-soċjetà għandhom interess partikulari f'din il-belt fin-nofsinhar ta' Franza għaliex hija l-post fejn twilet il-Qaddis Patrun San Sebastian. Il-President tas-soċjetà Charles Saliba qal li kien hemm diversi momenti li jibqgħu jgħożżu u li kollha saru bis-siem tal-banda tas-soċjetà fosthom qudiesa fil-Knisja li hija mibnija fil-post fejn hu mifhum li twilet San Sebastian, segwita minn programm ta' innijiet iddedikati lil qaddis. Fit-tieni jum taż-żjara, wara qudiesa fil-Katedral ta' Narbona, ittella programm ta' mużika sagra u marċ fit-toroq ewlenin tal-belt. Kien xiera li wara li Jesu sentejn ilu morna Ruma, din id-darba anka immorru Narbon il-post fejn twilet San Sebastian. Iż-żjara servit ukoll biex saru taħdidiet bis-siem ta' rappreżentanti tal-gvernijiet lokali ta' Ħalqormi u Narbona dwar opportunitajiet ta' tkattir tal-ħbiberija bejn iż-żewġ tibliet. La darba kienu fin-naħa t'isfel ta' Franza, il-grupp żar ukoll is-Santwarju Marjan ta' Lourdes fejn ħalla timbru bis-siem tal-banda li animat qudiesa ċelebrata bil-Malti fil-grotta mill-Viċi Arċiprit tal-Parroċċa il-Kanonku Noel Borċ. Hawnhekk ġiet imbirka stola li ser tibqa' tifkira ta' din iż-żjara. Fil-għaxija l-grupp mexa wara l-bandiera Maltija waqt li ħasem fil-purċissjoni u flambo. Wara li spiċċat il-ċelebrazzjoni, il-purċissjoni li jkun hemm il-banda ħanajtek daqqet l-anja popolari jismaħħa l-anja li għanja miktuba minn Dunkarm u aħna għandna arranġament tagħha għall-banda u allura satat il-banda wkoll iddoq din is-silta. Żjajjar ta' din ix-xorta jaqdu flimkien it-turiżmu reliġjuż ma' mezz ieħor biex elementi tal-kultura Maltija jintwerew u jiġu apprezzati barra l-pajjiż.